Meta tkellem għall-ewwel darba wara li 4 xhur ilu rriżenja minn Sindku Nazzjonalista f'Ħallija, Ian Castaldi Paris żvela dettalji ġodda. B'reazzjoni għar-riżenja ta' Castaldi Paris, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said kien qal li hu sorpriż. Iżda meta kien intervistat fil-programm News.mt li se jixxandar il-lejla, Castaldi Paris qal li hu kien kiteb lill-ogħla uffiċjali tal-partit. Fl-email tiegħu għarrafhom li ma kienx kuntent kif kienu mexxin l-affarijiet. Dan ġimgħa qabel ir-riżenja tiegħu. Iżda jidher li dak iż-żmien l-ogħla uffiċjali tal-partit ma kellhomx moħħ l-ilment tiegħu. Xarejn qabel kont batt email fejn avżajthom li jiena jekk l-affarijiet ħeqgħu sejrin hekk jiena posti m'għadux ma' dak il-partit. Ġejt injorat, sa fejn kien injorat, tweġiba kienet li qegħdin f'nofs kampanja tal-MPs. Għaddit il-kampanja ma kelli l-ebda feedback ta' xejn. Fl-intervista ma' News.mt li jixxandar il-lejla, Castaldi Paris tkellem ukoll dwar kif jara tmexxija ta' Simon Busuttil meta mqabbla ma' dik ta' Lorenz Gonzi, dan fostat ta' temi oħra.